Is-sibt tal-ħabta tad-9 ta' filgħaxija inqalet ġlieda bejn numru ta' persuni. Bżagħżugħ minnhom spiċċa tilef ħajtu ftit tal-ħin wara li qala daqqiet ta' sikkina li ntużat waqt l-argument. L-argument seħ bejn diversi irġiel f'appartament fi triq il-Wied Marsa l-Forn Għawdex. Il-Pulizija tad-Distrett flimkien ma' Rapid Intervention Unit marru fil-post fejn ġie konfermat ir-rapport. Waqt li kienu hemm il-Pulizija ġiet infurmata mill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex li 3 irġiel daħlu l-isptar raġel mitluf minn sensieħ u b'daqqiet ta' sikkina. Sfortunatament ir-raġel li huwa Sirjan u għandu 25 sena ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Mill-investigazzjonijiet li saru jidher li l-argument seħ bejn grupp ta' Sirjani li l-età tagħhom dvarja bejn l-24 sena u d-29 sena u waqt l-argument intużaw diversi oġġetti jibsin fosthom injam, siġġijiet u s-sikkina. L-isptar iddaħħlu wkoll 3 irġiel oħra li kienu involuti fl-argument u li għadhom qed jinżammu għall-osservazzjoni minħabba xi ġrieħi li ġarbu taħt sorveljanza tal-Pulizija. Il-3 irġiel li ħadu lill-vittma l-isptar u raġel ieħor ġew arrestati u qed jinżammu fil-lokab fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija il-Furjana għal aktar stħarriġ. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Bridget Sultana li ħadret inkjesta filwaqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija tad-Dipartiment ta' Reati Maġġuri u tad-Distrett ta' Għawdex dwar dan l-omiċidju għadhom għaddejjin. Dan iqtil f'Għawdex ittella l-4 każijiet ta' delitti li seħħew f'pajjiżna matul din is-sena. Bil-iktar wieħed ċokkanti jibqa' dak ta' Pawlina Demska li ġiet maqtula u stuprata f'Taslima. Ftit ġimgħat wara f'Għawdex instabet mejta Rita Arlul, om ta' 3 tfal, filwaqt li l-iktar każ riċenti u dak ta' Mario Farrugia li l-katavru tiegħu instab fil-bagol tat-teksi tiegħu stess.